Dan huwa raġel li jbati mill-epilessija u li xtaq li jibqa' anonimu minħabba l-istigma li għadhom jesperjenzaw persuni li jbatu minn din il-kundizzjoni. Kundizzjoni li tolqot madwar 1% tal-popolazzjoni u li hija deskritta bħala disturb kroniku li jikkawża attakki ta' spiss li ma jkunux provokati u li jistgħu jaffettwaw kull persuna ta' kull età. Fil-fatt dan ir-raġel li l-umandu 69 sena żviluppa din il-kondizzjoni 29 sena wara li kellu inċident li fih daħallu xi ħadid f'rasu u nstab li qed ibati bl-epilessija wara li tagħtu aċċessjoni li kawża tagħha waqa' minn fuq ċint u weġġa'. Ma twilidx biha. Jiena kelli accident ta' 25 u mort ħaduni l-isptar ġifieri għax għamlu li xi punti f'rasi. U eccetera, eccetera. U minn hemmhekk ma għallulix biex nagħmel follow-up, tifhem. Issa minn 25 l-epilessija li tatni ta' 54 sena. U sirt naf meta waqgħet minn fuq ċint għax ġifieri ħaduni l-isptar. U minn hemm għalluli li jiena għandi l-epilepsi. Kondizzjoni li bidlet għal kollox il-ħajja ta' dan ir-raġel. Dan għaliex fost l-oħrajn ma setax jibqa' jaħdem fis-sena tiegħu tal-welding. Dan hekk kif dawl qawwi li tebteb jaffettwah b'mod negattiv. Filwaqt li sab diffikultà jsib impjieg ieħor għax fost oħrajn ma jistax jitla' fuq is-sellum biex jiġi evitat ir-riskju li jsib ruħu floli meta ttieħ aċċessjoni. Li nkompli x-xogħol li kelli li huwa s-sena tiegħi mhux hekk. Li pereżempju anke mort biex napplika għal-waiter ma nistax. Għax hekk it-tieni jkolli id-dix b'xi ħaġa taħraq bħal ngħidu aħna brodu jew affarijiet. Nista' nkompli dak li jkun. Huwa spjega wkoll li l-ambjent ta' madwarna jagħmilha diffiċli ħafna għal nies bl-epilessija. Pereżempju bniedem jien ma nsuqx, però li kieku kont insuq chicken wire bħalma ngħidu hemm l-airport dak il-wire li jżomm min-nies barra. U jkun hemm xemx kontrija u għaddej bl-speed jibda jagħti jaqta u jagħmel jaqta. Dik waħda mill-tieni fastidju. Issa hekk Christmas tree tkun maġla jien it-tieni fastidju wkoll. Anke fan taħt tubu u qed idur. Dak it-tieni fastidju. Qed tifhem ukoll. Television pereżempju ma nistax noqgħod kemm irrid. Laptop ma nistax noqgħod kemm irrid għax nibda nonus. Fil-Jum Internazzjonali tal-Epilessija huwa tkellem dwar l-istigma li għadha tesperjenza persuna li tbati minn din il-kundizzjoni. Fadal, mhux daqs kemm kienet qabel imma fadal ħafna. Pereżempju, forsi int ma tafx li jgħidulha tal-qamar. Dik waħda mill-iktar ħaġa li ddejjaqni li bnidem kif tgħidlu jgħidlek minn inti għandek tal-qamar. Dik hija ħaġa li dejjaqni qas iktar idejqun il-pinnoli, iktar idejjaqni dik il-ħaġa mill-dejqun il-pinnoli. Għax inti bħal spjeċi tweġġa' qed tifhem illi jgħidlek bniedem emel inti għandek tal-qamar. U għatem b'kelma ta' kuraġġ għal dawk li bħalu għandhom l-epilessija biex qatt ma jaqtaw qalbhom u biex ma jħallux il-kondizzjoni tikkontrollalhom ħajjithom.